Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud kompli tinstema l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Joseph Bonnici li jinsab mixli bil-qtil doppju ta' ommu Maria Lourdes u waħtu Angel Bonnici f'Ħalaxa. Is-seduta ta' dalgħodu kienet ikkaratterizzata mix-xhieda tal-esperta forensika il-patoloġista Marie-Therese Camilleri Podesta li għamlet l-awtopsja fuq iż-żewġ katavri. Hija konfermat li Maria Lourdes mietet minħabba tir illi qalet frasa. Il-patoloġista qalet li bint Angel inqatlet b'żewġ tieri f'rasha. L-esperta konkludiet li l-omm u l-bint qalaw ukoll daqqiet f'rashom b'xi ħaġa tqila. Mistoqsija biex setgħu qalaw dawn id-daqqiet, l-esperta qalet li ma setgħetx tgħid għax il-ġrieħi tant kemm kienu kbar illi rashom tfarket biċċiet fi kliema mifqwajn. Maria Lourdes u Angel inqatlu f'Marzu li għadda meta l-omm u l-bint ġew irrappurtati nieqsa u aktar tard instabu mitfuna falqa fil-Gudja ftit tal-jiem wara. Fil-qorti l-Ispettur Charlotte Asa preżenta rapport b'DVD li jinkludi fih mal-158 ritratt marbuta mar-reat. Fit-tmiem tas-seduta ta' tnejn intqal li l-qorti għadha qed tistenna konferma mill-Avukat Ġenerali biex tawtorizza l-tfajla tal-akkużat biex tidħol fid-dar li kienet tgħix fiha qabel flimkien ma' Joseph Bonnici għal 10 snin. Joseph Bonnici li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' ommu waħtu qed jiġħad l-akkużi kollha miġjuba kontrih. Il-każ se jkompli jinstema' fid-29 ta' Lulju li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.